نقوموا بالوقفة. سيبوا باجنا 5 من الكتب تاعكم. وعلى أهل سنين Gloria lill'Missero, lill'Iban o lill'Spirito Santo.
O jag dem få ett tron ta David försaltna Teo, Halleluja. Fröken. Nitolbu. U Alla missier kollok imħabba l-bnedmin, intibat li l-ibnek li fih issib il-għaxqa tiegħek fostna biex jeħlisna mill-għadu l-qadim tagħna. Għadina nitolbuk li jkun in-nida niżla minn għandek li ttaffi l-għaġġ tagħna għall-ġustizzja u sliem bi Kristu Sidna. Amen. Saltna teki saltna zminiet kolla min nisel għal nisel il-ħakma tiegħek.
Alexandru och inför mig älgvar tillhagligt hade. Tvoje pohalin il molej, edu mishjada po kollu tiba. Kol ma min tirad lo khair molej, iberkuk il-bibti kolla. Biex jarfu lil-bniedem il-qawwa tiegħek u s-sebbu l-ġmiel tas-saltna tiegħek. Gloria lil-Missieru lil-Iman u lill-Ispiritu Santu. Saltna teki saltna zminijiet kolla, min nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Nqumu bil-wiefa. Nitolbu. U Alla missier ta' tiba bla tarf. Il-ġnus kollha mxenqin għal-ħnina tiegħek. Uri s-seta tiegħek magħna billi taħfrilna u tħenna lina biex b'qalb safja u mqanqlin mill-imħabba ta' Kristu ibnek miegħu ngħixu ħajja ġdida bi Kristu sidna. Amen. Noqogħdu bil-qeda. Fuq il-libsa u fuq ġembu għandu miktub Sultan tas-slaten u sit tas-sedin lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Alleluja, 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 alleluja. Flimkien.
Fuq il-libsa u fuq ġembu għandu miktub Sultan ta' slaten u sit ta' sidin Lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem Nitolbu. U Alla li bil-mewt u l-qawmin ta' ibnek il-waħdini, nedejt il-patt il-ġdid tiegħek magħna l-bnedmin. Għatina nitolbuk li nxandru mad-dinja kollha l-ġubijiet tiegħek u li bħajjitna nħaffu twettiq tas-salvazzjoni għal bnedmin kollha bi Kristu Sidna. Amen. Qari mill-ittra lill-Lut. Mela meta aħna għandna il-qassis il-kbir li hu tassew kbir, qassis li daħal fis-smewiet, Ġesu bin Alla, ħanżommu sħiħ għall-fidi tagħna u nistqarruha. Għax aħna m'għandniex qassis il-kbir li ma jistax jagħder id-djufija tagħna, imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. Ħanersqu mela b'qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex naqilgħu ħnina u nsibu f'waqta il-grazzja li neħtieġu. Il-kelma tal-mulej. It-tron tiegħek o Alla għal dejjem ta' dejjem. Ix-xetru tas-sewwa u x-xetru ta' saltna tak. Gloria lill-Missieru lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Inqumu bil-wieqa. Il-mulej ma'kom. U miegħek Qari mill
l-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, wara li salbu lil Ġesu, il-poplu waqaf hemm ħares waqt il-kapijiet bdew jiddieħku b'Ġesu u jgħidu: Salva lill-oħrajn, ħaj salva lilu nnifsu jekk dan hu l-Messija, il-maħtur ta' Alla. Is-suldati wkoll bdew jgħadduh biż-żmien u resqu lejh, newlulu mbit qares u qalulu: Jekk inti s-sultan tal-Lut, salva lilek innifsek. Fuq rasu kien hemm ukoll kitba li kienet tgħid: Dan huwa s-sultan tal-Lut. Wieħed mill-ħatin li kienu msalbin miegħu beda jgħajru u jgħidlu: Int m'intix il-Messija, salva lilek innifsek u lilna. Imma qabeż ieħor, ċanfru u qallu: Anqas minn Alla int ma tibża, int li qiegħed taħt l-istess kundanna. Tagħna hija ġusta tassew, għax qegħdin nieħdu l-ħaqna ta' kull ma għamilna, imma dan ma għamel xejn ħażin. Imbagħad qal: Ġesu, ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. U Ġesu wieġbu: Tassew ngħidlek, illum tkun fil-ġenna miegħi. Il-kelma tal-Mulej. Kantaw flimkien. Fil-Vanġelu li għadna kemm smajna mħabbar din is-solennità għażiża ta' Kristu, Sultan tal-ħolqien kollu. Il-Mulej m'għandu l-ebda ħjiel tad-dinjità regali ta' din id-dinja. Huwa bniedem ikkundannat għall-eħrex esekuzzjoni dik tas-salib. Il-kundanna tiegħu li għadda minna kienet li jkun f'gatt imdendel mal-għoda. Fost dawk li kienu qegħdin iħarsu lejh umiljat għall-għajnejn tad-dinja bla poter, għall-għajnejn ta' niesu bla futur u bla qawwa. Kien hemm il-kapijiet li bdew jiddieħku bih. Kien hemm is-soldati li fl-inkejja tagħhom jirrikonoxxuh b'ċertu ċiniżmu
sultan. Jekk inti sultan tal-Lut, salva lilek innifsek. Għax it-titulus il-kundanna tiegħu il-kitba li kien hemm fuq rasu kienet tgħid dan huwa s-sultan tal-Lut. U fi dialogu bejn sħabu l-imsalbin l-oħra li aħna nafuhom bħala żewġ ħallilin, wieħed minnhom jarfu bħala sultan u jgħidlu Ġesu, ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. Dan il-ħallil aħna nafuh bħala l-ħallil tajjeb. Kien hemm min jikkummenta tant kien ħallil tajjeb li fl-aħħar ta' ħajtu seraq il-ġenna wkoll. Il-tradizzjoni tgħid li kien jismu Diżma. Fl-aħħar nifsijiet ta' ħajtu u jħares lejn Ġesu jixtieq jissieħeb fis-saltna tiegħu. Ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. Imma x'salta tista' tkun din li joffri bniedem ikkundannat għal mewt? Saltna tista' tkun dik li joffrilek bniedem li ħa l-ar tip ta' kundanna l-mewt possibbli, dik tal-iskjavi, dik tal-nies li iżjed disprezzati. Mhijiex saltna li lil dan il-ħalliel sa tieħi l-maħfra mill-pena, jew saltna fejn jista' jgawdi l-ġid li fittex f'ħajtu mod inġust. U Ġesu jagħtih ir-risposta. Tassew ngħidlek, illum tkun fil-ġenna miegħi. Is-saltna li joffri s-sultan tagħna tmur lil hemm minn din il-ħajja, imma tibda minn hawn. Il-Knisja fil-prefazju fit-talba kważi innu li biex tibda talba Ewkaristika f'dan il-jum qaddis titkellem dwar is-saltna ta' Ġesu. U semmi 7 attributi. Hija saltna ta' verità u ħajja. Saltna ta' mħabba, ta' ġustizzja, ta' sewwa, ta' sliem. Jiena nixtieq nieqaf illum anke fil-kuntest soċjali u attwali fuq l-ewwel żewġ attributi tas-saltna ta' Ġesu, saltna li mhux biss għandha destin għal dejjem fil-ġenna, imma tgħinna ngħixu ta' nies hawnhekk fuq l-art. Is-saltna ta' Ġesu hija saltna ta' verità u ħajja. U Ġesu imsallab, żgur mhuwiex dak li se jimponi fuqna l-għażliet tiegħu. Mhuwiex dak li se jgħidilna ħambellalek ir-ros bir-labla u tagħmel bil-fors dak li ngħidlek jien. Għax dak li tagħna l-libertà bħala l-aqwa u l-ogħla sinjal tad-dinjità tal-bniedem flimkien mal-intelliġenza tiegħu jirrispetta il-libertà. U jagħmel li l-intelliġenza tagħna taraf kif nużaw tajjeb il-libertà tagħna. Il-mulej u jirrispettana kif ħalaqna, mhux se jimponu ruħu qatt fuqna. Imma l-proposta tiegħu hija ta' verità u ta' ħajja. Is-soċjetà qiegħda f'mument importanti ħafna meta l-istat qed iressa u l-gvern tal-ġurnata se jressa
quddiem il-Parlament leġiżlazzjoni li taffettwa sitwazzjonijiet diffiċli ħafna li jitolbu għad-dinjità tal-mara, għall-ħarsien tal-ħajja tagħha, għas-serħan il-moħħ tal-professjoni medika, kelma ċara, preċiża u ta' komfort. Dan huwa kontribut li jista' jkun ta' ġid biex min jiġi hawnhekk jiċċelebra xi tqala u jsib ruħu f'diffikultajiet ikollu risposta ċara fil-parametri tar-rispett tal-ħajja u tad-dinjità tal-bniedem. Ħalli nagħmluha ċara. It-tagħlim tal-Knisja favur il-ħajja l-ewwa l-beħ u lanqas qiegħed biex inraħsuh. Veru qegħdin fl-iżdaġun tar-roħs, imma t-tagħlim favur il-ħajja mit-tnissil tal-bniedem sal-mewt naturali tal-bniedem mhuwiex suġġett ta' negozjati. Aħna rridu nsellmu lin-nisa li jkunu jinsabu f'diffikultà. Il-Papa Franġisku fl-2013 ħareġ id-dokument programmatiku għall-pontifikat tiegħu il-ferħ tal-Evanġelju, Evangelii Gaudium. U fil-paragrafu 209 jgħid: Ġesu, l-evangelizzatur per eccellenza u l-istess Vanġelu jidentifika ruħu b'mod speċjali mal-foqra. Dan ifakkarna li aħna l-kol bħala nsara imsejħa nieħdu ħsieb ta' dawk li żjed dgħajfa fid-dinja. U l-Papa isemmi ftit kategoriji ta' foqra f'dan id-dokument u għalhekk wieħed jirrifletti fuq l-għażla li jagħmel li jikkummenta fit-tul fuq dawn il-kategoriji. Il-ħsieb tiegħu imur fuq il-mara. Fil-paragrafu 212 jikteb hekk il-Papa Franġisku: doppjament foqra huma n-nisa li qed ibatu minn sitwazzjoni ta' esklużjoni, trattament ħażin jew vjolenza. Għal spiss isibu ruhom li f'tliet xejn possibilitajiet biex jiddefendu l-jeddijiet tagħhom. Minkejja dan fosthom xorta qegħdin kontinwament insibu l-aktar ġesti ammirevoli ta' eroiżmu tal-ħajja ta' kuljum fid-difiża u l-għoża tad-djufija tal-familji tagħhom. Aħna bħala soċjetà, bħala Knisja, għandna d-dover inkunu ta' sostenn u ta' sapport għal-mara, mod speċjali meta ssib ruħha f'diffikultajiet u f'sitwazzjoni diffiċli. Huwa dover tagħna u rridu nagħtu kont ta' kif nittrattaw il-mara. Meta nara l-aħbarijiet dwar pajjiżi mbeda li jiċċaħdu l-tfajliet mill-edukazzjoni, li jeskluduhom mir-responsabiltajiet u jgħidu dan f'isem Alla. Ma nafx li ma Alla u jiddispjaċini ngħid. Qalbi timtela biswit il-qalb. Insewwet qalbi. Li fis-seklu 21 fid-dinja
Għatawn soċjetajiet fejn il-mara titħabat biex tifla tkun tista' tmur l-iskola. L-iskola. Il-Papa jitkellem ukoll dwar foqra oħra. Fost dawn id-dajfin li l-Knisja bozza kbira tixtieq tieħu ħsieb tagħhom. Imma anke trabi li għadhom fil-ġuf, li huma l-aktar innoċenti u ma jistgħux jiddefendu ruhom. L-lum il-ġurnata hemm min jixtieq iċaħħadhom mid-dinjità umana biex jista' jagħmel bihom dak li jogħġbu. Jisir ilhom ħajjithom u jirsisti li jsiru liġijiet biex ħadd ma jista' jwaqfu. Spiss biex iwaqqgħad ċajt id-difiża tal-Knisja favur il-ħajja ta' trabi fil-ġuf, dak li jkun jipprova jippreżenta l-pożizzjoni tagħha bħala ideoloġika, mudlama, konservattiva. Imma dan il-ħarsien tal-ħajja fil-ġuf u marbut mill-qrib mal-ħarsien ta' kuljett uman ieħor. Jimbena fuq il-konvinzjoni li kull ħajja umana dejjem sagra u invjolabbli f'kull sitwazzjoni u f'kull fażi tal-iżvilupp tagħha. U għan fih innifsu u qatt mu mezz biex jissolvew diffikultajiet oħrajn. Jekk titmermer din il-konvinzjoni, ma jifdalx pedamenti sodi u permanenti għal ħarsien ta' drittijiet umani li spiċċaw dejjem suġġeriti għal konvenjenza li jinbidlu skont il-bżonn ta' min ikun fil-poter. Ir-raġuni waħida hi biżżejjed biex tgħinna narfu l-valur invjolabbli ta' kull ħajja umana. Ma jekk inħarsu lejha mill-għajnejn tal-fidi, il-Papa jgħid kull tkasbir tad-dinjità tal-persuna tal-bniedem jitlob vendetta quddiem Alla u għandu jitqies bħala offiża magħmula lill-Alla li ħalaq il-bniedem. Propju għax hi kwistjoni li għandha x'taqsam mal-koerenza ġewwinija tal-messaġġ tagħna fuq il-valur tal-persuna umana. M'għandniex nistennew li l-Knisja tbiddel il-pożizzjoni tagħha fuq dan l-argument. Nixtieq inkun għal kollox onest fuq hekk, jgħid il-Papa Franġisku. Dan mhux argument suġġett għal xi għamla ta' riformi jew modernizzazzjoni. Ma tkunx progressista jekk tippretendi li tista' solvi l-problemi billi teqret ħajja umana. Imma wkoll minnu li ftit għadna għamilna biex ninsieħbu b'mod xieraq lin-nisa li jsibu ruhom f'qadiet tas-sew jibsa fejn l-abort donnu jidher qudiemhom bħala s-soluzzjoni ta' malajr għas-sens qawwi ta' ħtija li jkollhom. Partikolarment meta l-ħajja li tkun qed tikber fihom tkun tnistlet frott ta' xi vjolenza jew f'kuntest ta' faqar estrem. Min jista' ma jifhimx sitwazzjonijiet ta' uġieħ il-qalb bħal dawn. Jiena napprezza l-isforzi tal-awtoritajiet tagħna biex jagħtu kelma ċara ta' konfort u ta' sostenn għal professjoni medika. Nitlob fisem Alla li ma nbexqu l-ebda bieb b'xi klawżola jew oħra li tista'
tiġi mawġa biex minflok namlu l-eċċezzjoni ssir regola. Jekk inbexqu l-bieb għall-abort, inkunu għamilna għażla. U l-kelma tal-liġi kif tista' ddawwal u tfejjaq tista' wkoll tkun ferita, tferi u tikkundannana. Jiena nitlob ħafna għal min għandu s-seta, għall-Parlament tagħna, biex kull min għandu responsabilità kbira u tremenda quddiem Alla jażel kliem ta' erf, jisma' l-leħen tas-soċjetà. Aħna nassiguraw dialogu leali, rispettuż, imma fuq ċerti prinċipji maħniex qegħdin għall-beħ. U allura nitalmu wkoll mill-esperjenza ta' pajjiżi oħra fejn ftit kliem fetħu bieb beraħ. Fl-1967 fl-Ingilterra daħlu l-possibilità li toqtol tarbija jekk l-om tkun f'kundizzjoni medika serja. Illum ir-riżultat huma 10 miljun tarbija maqtula minn dawk il-ftit kliem fil-liġi. Min jgħid li l-kelma ma toqtolx? 10 miljuni. Il-mulej jatina d-dawl, jatina wkoll il-kuraġġ u sens kbir ta' responsabilità. Għax jekk trid tiddefendi l-mara, ifhem li kull mara twildet imnisla fil-ġuf. Bħalma huma l-parlamentari li se jiddeċiedu, jiena magħkom aħna l-koll bdejna bit-tnissil fil-ġuf. Qed ingawdu id-deċiżjoni ta' min ġabna fid-dinja li ngħixu. Min aħna biex inċaħduh lil uliedna. Inqumu bil-wieqa. Li ġiet magħtija kull seta fis-sema u fl-ard jgħid il-mulej Alleluja. Magnificat, magnificat, anima mea, Dominum. Magnificat, magnificat, anima mea, Dominum. Flimkien.
Ruħi tfaħħar il-kobor tal-molej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla Salvatur tiegħi. Għaxu xeħet għajne fuq iċ-ċokon tal-qaddeja tiegħu. Iva minn issa l-qoddim kull nies li sejjaħ li ħinja. Flimkien? Għax is-setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, għaddi soli sem tiegħu, il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. Flimkien. Xerret lil dawk li huma mkabra f'qalbhom, niżel is-setara minn fuq it-tron tagħhom u olla li ċkejknin. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ, u l-onja batom il-barra b'xejn. Ħassib Izrael għaddej tiegħu, għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Bħalma wiegħed lil missirietna, bris Abraham u nislu għal dejjem. Lil-Missier u lill-Liban u lill-Spiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien? ġiet mogħtija kull seta fis-sema u fl-art jgħid il-mulej Alleluja. U tjeżix miġbura l-koll madwar is-sultan tagħna, Sidna Ġesu Kristu. Nimtlew b'tama qawwija li s-saltnatu jitassew saltna żminijiet kollha. U li tjubija tiegħu minn nisel għal nisel. Nitolbu ħjejna biex inkunu għodda sirja fidejh.
ħalli s-salbna tiegħu tixteret satru fl-art. Għall-Knisja. Mulej Ġesu, li tabbejt bil-pis ħelu tal-imħabba, wetta bl-istess imħabba li knisja tiegħek imxerda mad-dinja biex immexxija mill-Papa Franġisku tkun sinjal ta' tama ħajja u vera għall-bnedmin kollha li għandhom bżonn is-serħan tal-qalb u l-moħħ. Dominum de precamur. Għan mexxejja tal-ġnus. Mulej Ġesu li minn fuq is-salib u rejtna is-seta vera tinsab fil-maħfra u fil-moħfrija. Rattab il-qlub tal-mexxejja tal-ġnus biex ifasslu politika mibnija fuq relazzjoni tajba bejn il-bniedem għal-ġid tagħhom il-koll. Dominum de precamur. Għall-insara kollha. Mulej Ġesu, li fl-aħħar nifsijiet ta' ħajtek ukoll intlaqt fidejn il-Missier. Saħħaħ il-fidi ta' daw kollha li jemmnu fik biex jgħixu it-twemmin tagħhom billi jilqgħu dejjem lil kulħadd. Jagħtu kenn lil min m'għandux saqaf fuq rasu u jilqgħu lil barrani ħajkun jista' jħares lejn il-ġejjieni fis-sliem u t-tama. Dominum de precamur. Għal daw kollha li jaħdmu għal paċi fid-dinja. Mulej Ġesu li fuq is-salib temmejt għal kollox ir-rieda tal-Missier. Żomm idejk fuq daw kollha li jaħdmu biex kull bniedem ikollu id-dinjità li tixraqlu, maħluq xbija tiegħek. Ejna nirrispettaw id-dinjità ta' kull bniedem li fil-providenza tiegħek tlaqqana miegħu u għatina qalb kbira biex ngħinu lil kulħadd mill-ewwel skont il-ħtieġa tiegħu. Dominum de precamur. Għal-morda kollha u dawk li jieħdu ħsiebhom. Mulej Ġesu li minn fuq is-salib ħsibt fid-dbatija ta' ommok, għat il-fejqan u birek id-dbatija ta' kull min jinsab imġarrab mill-mart. Għat is-sabar u l-qawwa lill-familji tagħhom. Imla lil dawk li jieħdu ħsiebhom bl-imħabba biex bl-attenzjoni u bil-kura li jagħtuhom iserħuhom id-dbatija tal-ġisem u jimlewlhom qalbhom bil-kuraġġ. Dominum de precamur.
għal dawk li jinsabu bil-ġuħ u l-għaġġ għal ġustizzja. Mulej Ġesu, li fuq is-salib tlab tal dawk li salbuk għax ma kinux jafu x'qed jagħmlu. Dawwal lil dawk li jġibu l-inġustizzji u l-iżbilanċ soċjali bejn il-bnedmin biex jarfu l-iżbalji tagħhom. Ħeġġeġ bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek lil dawk li jitħabtu biex kull bniedem ikun stmat u maħbub u jkollu ġid biżżejjed biex jgħix skont id-dinjità mogħtija lil kull bniedem. Dominum de precamur. Sidna Ġesu Kristu mex-xejtana ħabna u għallimna nitolbu lill-Missier maqudin fl-Ispirtu mill-qalbna inkantaw it-talba li għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Tista' kollox, inti rid tiġġedded kollox f'ibnek il-għażiż, is-Sultan tal-ħolqien kollu. Fit-tiba tiegħek atina li ħlejjaq kollha meħrusa mill-jasar tad-dnub, jaqdu lill-kobor tiegħek u jfaħruk għal dejjem. B'ibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Salve Regina. Ninżlu għal-kubtejna. Paġna 30.
Mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. mulej ħnina. Alla missirna li inti fis-smewiet li saħħaħ tal-dejjem it-tron ta' ibnek il-Aziz. Ħen għalina, Alla iben vittma assis il-kbir profeta tas-sew u sultan setan. ħen għalina, Alla Spiritu Santu msawwab fuqna t-tiġġid tagħna. ħen għalina, Trinita qaddisa maquda fil-ġmil tal-għaqda ta' dejjem. ħen għalina. Ġesu sultan ta' dejjem. Saltan fil-qlub, Ġesu sultan tal-ħnina. saltan fil-qlub tana, Ġesu sultan li tafdanna x-xetru tal-ħnina. saltan fil-qlub tana, Ġesu sultan li tatina l-grazzja tal-fejqan. saltan fil-qlub tana, Ġesu sultan li tatina lilek innifsek fl-Ewkaristija. saltan fil-qlub tana, Ġesu sultan imħabbar mill-profeti. saltan fil-qlub tana, Ġesu sultan tas-sema u tal-art. saltan fil-qlub tana, Ġesu sultan tal-ġnus u l-popli. saltan fil-qlub tana, Ġesu sultan għaxqa tal-missier. saltan fil-qlub tana, Ġesu sultan għaxqa tal-tajja tas-sema. saltan fil-qlub tana, Ġesu sultan li tader lil kull min idur lejk. saltan fil-qlub tana, Ġesu sultan li tiġmana ħaġa waħda fl-imkien. saltan fil-qlub tana, Ġesu sultan li qalbek tħeġġeġ għal bnedmin kollha. saltan fil-qlub tana, Ġesu sultan li tħeġġiġna ġiġu għandek għas-serħan tagħna. saltan fil-qlub tana, Ġesu sultan l-alfa u l-omega l-bidu u t-tmiem. saltan fil-qlub tana, Ġesu sultan li sir bniedem bħalna minn Marja Verġni. saltan fil-qlub tana, Ġesu sultan moħbi fis-sagrament tal-altar. saltan fil-qlub tana, Ġesu sultan li għatri tiġi fil-glorja. saltan fil-qlub tana, Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja. aħfrinna nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja. eħlisna nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja. ħen għalina. Nitolbu u Allajn f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejt in-tifkira tal-passjoni tiegħek. Ħatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk inħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-birom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomo, imbirek San Giuseppe Arust Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġel il-qaddisin kollha tiegħu.